Il-kittieba jinqdew b'bosta tekniki sabiex jingaġġaw lill-qarrejja. Fost dawn it-tekniki nistgħu nsemmu repetizzjoni li tieħu diversi forom u tista' tintuża għall-enfasi, ir-ritmu, għal sens urġenza jew għal finijiet mnemoniċi, jiġifieri marbuta mal-memorja. F'waħda mir-rokniet dwar il-kitba kreattiva ħarisna lejn ir-repetizzjoni tal-ħoss bħala alliterazzjoni. F'din ir-rokna se nħarsu lejn tipi oħra ta' repetizzjonijiet, speċjalment dawk marbuta mas-sintassi, jiġifieri mal-binja tas-sentenza. Nibdew bl-anadiplosi. Dan it-tip ta' repetizzjoni laqqana mal-istess kelma jew frażi fl-aħħar ta' vers jew sentenza u fil-bidu tal-vers jew tas-sentenza li jmiss. Ngħidu aħna fil-poeżija fejn jorqod ir-riħ ta' Achille Mizzi insibu anadiplosi bejn it-tieni u t-tielet strofi tal-poeżija. Qatt ħadħolhom fejn jorqod ir-riħ? Kollox nafu dwar ir-riħ. Ir-riħ fuq, dak ir-riħ li jifriska, li jnixxef, jixxotta. L-anafora hija tip ieħor ta' repetizzjoni li spiss titħaddem mill-kittieba tagħna. Il-poetessa Elizabeth Gregg tinqeda b'din it-teknika fil-poeżija Ziffa, meta tirrepeti l-frażi kull darba. Ila snin ma tarak, imma ġilta għadha titħarrek ma dik iż-żiffa li titlajja kull darba li għajnejk iħolluha. Kull darba li taqra l-kliem li qatt ma jiżloq minn xuftejk. Xi drabi r-repetizzjoni tieħu forom aktar ovvji, ngħidu aħna permezz tal-epiżewsi, jiġifieri repetizzjoni tal-istess kliem wara xulxin. Il-poetessa Simone Ngwanetz tirrepeti l-kelmiet ejdli u erġa' darbtejn fuq xulxin fil-poeżija qasira Wens. Ejdli li int bħali. U erġa' kull lejl u taħsibx. Titħaqx għax tqajjem il-qamar. Tipi oħra ta' repetizzjoni huma aktar ta' natura sintattika, billi jistrieħu iżjed fuq l-istruttura tas-sentenza milli fuq ir-repetizzjoni ta' kelmiet individwali. Ngħidu aħna il-paralleliżmu huwa r-repetizzjoni tal-istess struttura, anke jekk il-kliem li tkun imlibsa s-sentenza jkun differenti. Norbert Buġeja joħloq paralleliżmu bejn l-ewwel u l-aħħar vers tal-poeżija numru 4, Lezzjoni, billi jibda s-sentenza bl-imperattiv u b'aġġettiv li jindika kwantità, jgħaddi għall-indirizz bil-kelma ja u jagħlaq b'mistoqsija. Ejdli daqsxejn, ja qalb, kif tkun il-ġenna. Issejd li ftit ja ruħ, kif tkun il-ġenna. Il-polisindeto mbagħad tkun magħmula minn repetizzjoni ta' konġunzjoni, jiġifieri ta' kelmiet bħal u, imma, iżda, jew u l-bqija. Rużar Briffa jinqeda bil-polisindeto fil-poeżija popolari Jum ir-rebħ, f'dan il-każ billi jirrepeti l-konġunzjoni u. U l-kotra qamet f'daqqa u għajtet jien Maltija. Miskin min ikasbarni, miskin min jitħaq bija. U l-kotra għannid f'daqqa u semmet mal-irjieħ l-innu ta' Malta tagħna u l-leħen kien rebbieħ. Fuq nas li moddi ġwejjef, in-nas tal-apatija, x'ħin ruħna kienet riqda ġo sodda barranija. U l-ombra ta' vassalli qamet minn il-qabar u għajtet issa fl-aħħar jiena se nsib is-sabar. Xi drabi il-kittieba jażlu li jirrepetu vers sħiħ jew strofa sħiħa. Tip ta' repetizzjoni li bosta drabi niltaqgħu ma' ħaflanijiet, speċjalment dawk kantati fil-knejjes. Dan it-tip ta' repetizzjoni huwa magħruf bħala ritornell. Infatti spiss naraw it-taqsira ritt fejn suppost ikollna r-repetizzjoni. Ir-repetizzjoni tgħinna sabiex noħolqu testi aktar mexxejja, ritmiċi, jew b'effetti partikolari bħall-enfasi fejn meħtieġ. Bħal kull teknika oħra, importanti li r-repetizzjoni titħaddem bil-għaqal. Jekk tirrepeti żejjed, din it-teknika titlef l-effettività tagħha
imma jekk ma tirrepetix, hija titlef lil qarrija xorta waħda. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.